L-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi ddeċidiet li tappella mill-permess li nħareġ għal żvilupp ta' binjoli f'Town Square ta' Sliema quddiem it-Tribunal tal-Ambjent u l-Ippjanar. Il-permess kontroversjali tal-bini ta' 38 solar li ħareġ lil Town Square Sliema Limited fl-4 ta' Wissu li għadda ingħata wara diskussjoni taħraq quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar. Id-deċiżjoni li tappella għal dan il-permess ittieħdet wara laqgħa tal-Bord tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi tul il-jum ta' Tnejn. Fi maħruġa mill-Awtorità intqal li l-Bord ma jħossx bżonn li jappella wkoll mill-permess tat-torrijiet fl-imrieħel li nħareġ fl-istess jum għaliex din ma tkunx l-aħjar mod kif ikun indirizzat it-tħassib li għandhom dwar il-proġett. Iżda l-Awtorità se tieħu miżuri alternattivi. L-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi għamlet ċara li mhijiex kontra l-prinċipju ta' binjoli sakemm l-iżvilupp jirrispetta l-prinċipju ta' żvilupp sostenibbli. Madankollu intqal li l-Awtorità se tieħu inizjattivi oħra biex ikun żgurat li dawn il-binjiet għolja jkunu eżaminati fuq qafas iktar komprensiv. Wara li sar magħruf kif iddeċida il-Bord, iċ-Chairperson tal-Awtorità Viktor Axxa ħareġ stqarrija dwar l-opinjoni personali tiegħu dwar il-permessi fejn saħaq li kieku kien preżenti waqt il-laqgħa meta ngħataw il-permessi kien jivvota kontrihom it-tnejn.